Bonġu tfal, għanna storja oħra li kamillum. Għara minn ġi l-lum. X'għandi hawnhekk jien? Zebra. Tafu x'jisimha din iż-żebra? Zuza. Ekku. Hawnhekk għandna lil Zuza iż-żebra l-kurjuża. Tafu x'jiġifieri meta xi ħadd ikun kurjuż? Le. Xi ħadd kurjuż huwa xi ħadd li moħħu biex ikun jaf fuq ħadd ieħor x'inhu jagħmel dak, x'inhu jagħmel ieħor. U x'taħsbu intom? Hija kwalità tajba li tkun kurjuż jew le? Le, u ma tantx hija kwalità sabiħa. Jiġifieri di Zuza għandha vizzju naqra ikraħ. Tajt sal-aħħar tal-ktieb tinbidel di Zuza. Ġidux nibdew naraw daqsxejn il-qoxra tal-ktieb mela. Tajjeb, kif diġà għedna, il-ktieb jismu Zuza iż-żebra l-kurjuża. Dak huwa t-titlu tal-ktieb. Bitrina iktar iżgħar għandna żewġ ismijiet, tafu ta' min huma daw iż-żewġ ismijiet? Sammitu Ruth Kilka. Ċilja u Mark Zammitu Ruth. Ċilja huma l-awturi u l-illustratriċi ta' dan il-ktieb mela Mark Zammitu huwa l-awtur fil-waqt li l-illustratriċi hija Ruth Ċilja. U x'qegħdin naraw fil-faċċata tal-ktieb? Fl-istampa issa. Zuza. Zuza, U ħafna fjuri. Fjuri. Mela u ġebel. X'għandha fħalqa di Zuza? Fjura. Fjura, tajt tħobb il-fjuri? Min jaf jekk tħobbx il-fjuri. U ħaseb se tikola. Ħatikola tajt. Ġili rajtu xi żebra intom? Le. Lew, Għax m'għandniex x'Malta. m'għandniex hawn Malta le m'għandniex. Ħandawar fuq wara tajjina, ħanara daqsxejn il-ħarsetta. Zuza żebra tgħix fis-savanna mal-ħbib tagħha. Dejjem moħħa biex titkixxef fuq kulħadd. Zuza hija l-aktar żebra kurjuża tas-savanna. Iżda darba l-ħbib tagħha rridu jagħtuha talima. Aqta x'għamlula. X'taħsbu x'għamlula tajt biex ituha talima l-ħbib tagħha? Naħseb l-aħjar li nibdew nħarsu lej il-ktieb, hux vera? Mela Ġulja Lin, Zuza ġejja għandek, ħalli bekk inkunu nistgħu nibdew naqraw il-ktieb f'idejk. Aw fejn qegħdin hawn? Fis-savana. Fis-savanna araw kemm hemm sabiħ, Araw daqsxejn xi ġmiel ta' ambjent. U għedin naraw il-Zuza bħalissa waħedha, ma' u l-ebda annimal ieħor. Liema ħin tal-ġurnata taħsbu li hu? Isnejn. Liema ħin ġifieri bil-lejl jew binar. Binar. Għaliex taħseb illi binar matul il-ġurnata? Għax hawn ix-xemx. Mix-xemx qiegħda tiżreġ, naħseb jiena wkoll illi dan huwa matul il-ħin tal-ġurnata. Jiena ħanibda ta'. Zuza żebra tgħix fis-savanna. Hemm toqgħod għax-xemx u xi kultant tmur ġirja fuq il-ħaxix ma' sħaba. Kulħadd iħobba lil Zuza u kulħadd jilgħab magħha. Iżda Zuza għandha vizzju ikraħ, kurjuża ħafna. Dejjem moħħa biex tkun taf x'qed jagħmlu l-annimali l-oħra. U xedna li hija di kwalità tajba jew kwalità mhux daqstant tajba? Mhux daqstant tajba. Zuza ta' spiss tistaħba wara xi siġra jew qalb il-ħaxix biex tisma' dak li jkunu qed jgħidu l-annimali l-oħra. Kemm kurjuża Zuza. Waraw hawnhekk qed taħseb Zuza. X'qed taħseb? Min jafx qed jgħidu sħabi. Dejjem moħħa biex tkun taf x'qed jgħid dak u x'qed jgħid liħor araw hemmhekk qiegħda tistaħba wara s-siġra biex bekk minn hemm u minn hawn tipprova tissemma dak li qed jgħid ħadd ieħor. Tajjeb Odrien, tiġi tgħinna ftit inti issa kull Zuza. Tajjeb.
U bisset naraw xi annimali oħrajn jisna l-min qed naraw. Serb u xadin. Jgħixu wkoll fis-savana taj dawn huma ħbib tagħha. Ewa. U Zuza żebra qiegħda magħhom. Le, edha tistaħba wara ħaxix kbir. U taħsbu li x-xadina u s-serb indunaw biha. Le. Ejja ħanaraw daqsxejn għalfejn Zuza qiegħda mistoħbija wara. Kienet ġurnata sabiħa u Zuza marret passiġġata fis-savana. Fil-bot rat lil Bertu s-serb u lil Kelin ix-xadin jitkellmu. Zuza resqet bil-mod il-mod lejhom u staħbiet wara l-pjanti. Smajt xiġralu Rokku l-kukkudrill. Iva x'waħda din, min qatt kien jobsor. Zuza kienet se tmut bil-kurżità. Uff, minn hawn ma nistax nisma' sew. Tgħid xiġralu Rokku, tajt qiegħed l-isptar, tajt ħaduh l-għassa. Meta kienu qegħdin jitkellmu bejniethom? Kelin u Bertu. Taw biżżejjed informazzjoni lil Zuza biex tkun taf daqsxejn ġaralu Rokku l-kukkudrill. Le, hux vera, ma tantx taw dettalji. U għaldaqstant, Zuza żebra iktar qabdiet tal-kurżità għax ma qalulix kollox u tixtieq tiskopri x'inhuma jgħidu. Iva, dik hija espressjoni li nużaw tmut bil-kurżità. Ma tmutx vera, imma tant tkun tixtieq tkun taf li tmut bil-kurżità jekk ma tsirx taf x'ġaralu Rokku l-kukkudrill. X'qiegħda taħseb x'għaddej minn moħħha li se taġralu il-kukkudrill? L-isptar jew l-assa. Tgħid ġaralu xi ħaġa weġġa'. Tgħid mar l-assa. Ma nafux laqqas aħna intom kurjużi wkoll. Le, ħanaraw. Forsi jgħidulna, mela min imissu? Issa lil min qed naraw. Lil-Dolores u lil-Tinu l-infant. Qed naraw żewġ annimali oħra, issa, dawn taħsbu li huma ħbieb ta' Zuza. Ewa. Jista' jkunu huma ħbieb ta' Zuza qed jitkellmu wkoll. Tajġ qed jgħidu bejniethom. Xidu x'naqraw, forsi niskopru x'qegħdin jgħidu. Naħseb xiġralu Rokku. Ukoll taħseb qegħdin jitkellmu fuq Rokku, ejja ħanaraw. Zuza mxiet ftit ieħor u qudiemha lemħet lil Tinu lill-infant u lil Doru l-ors. Marret tiġri tinħeba wara ġebla. Taħsbu li Doru u Tinu rawa wara l-ġebla. Le, għax naħseb qiegħda mistoħbija. Jew ma rridx li huma jarawha. Dolores qed jara. Min jaf jekk rajiex, però ridithom jarawha. Ma naħsibx għax kieku ma kienx tistaħba, mela sinjali li ridet tissemma x'inhuma jgħidu biss, imma ma riditx li tmur tkellimhom. Smajt xiġralu Rokku l-kukkudrill. Iva x'waħda din, min qatt kien jobsor. Għalula biżżejjed informazzjoni lil Zuza da tnejn. L-istess bħal tas-serb u bħal dak ix-xadin. Ekku, dawn ukoll daw it-tnejn ma kinux ċawa biżżejjed informazzjoni lil U Zuza. l-istess qalu. U qalu l-istess ħaġa, preċiż. It-tnejn iż-żewġ parijiet qegħdin jitkellmu fuq Rokku l-kukkudrill. Min jaf x'ġaralu da Rokku. Doru baxxa leħnu u Zuza ma setax tisma' aktar. X'jiġifieri baxxa leħnu? Ma kienx jinsema iktar. Iva beda jitkellem ħafna bil-mod, ma bedix jgħajjat, allura Zuza iktar ma setax tisimgħu mhux vera. Mela x'ġralu Rokku l-kukkudrill? Mhux se noqgħod bi kwieti qabel ma nkun naf. Hemm bżonn
nitkixxef aktar. Ma setax tisma' minn fejn kienet issa. X'ħat tagħmel di żebra? Ħat taqta' qalba u tgħid mela m'hemmx mod kif inkun naf x'ġara. Taħseb li ħadd mur tistaqsih personalment? Il-laħwa. Mela ħadd mur naqra Susan Odrien terġa'. Ej Odrien ħanaraw jekk hux vera se jiġri hekk. X'hawn hawnhekk? Swims u ħota l-seta. Rocco jataw. Le. Mijaċċaw sissa, mijaċċaw. Ħanaraw daqsxejn daw it-tnejn u x'qed jgħidu xi ħaġa dwar Rocco. Susa marret inkiss ħdejn l-adira. Hemm rat lil Pino Żrinġ u lil Nina l-ħuta. Smajt xi ġralu Rocco l-kukkudrill. Iva x'waħda din? Min qatt kien jobsor? Taħsbu li Zuza ħadd iskopri x'informazzjoni oħra mingħand Pino u Nina? Jew mhux se jgħidula xejn iżjed? Xejn iżjed. Hawnhekk għalu l-istess. Hawnhekk u hawnhekk. Ekku, qegħdin dawn is-sitt annimali qegħdin jirrepetu kollha l-istess ħaġa. Min jaf għalfejn qegħdin kollha kemm huma jgħidu l-istess ħaġa dwar Rocco, Tassu għadin jgħidula tal-lima. Tajt qegħdin jaħdmu biex ituha tal-ilma? Aha, biex ma tkunx kurjuża. Tajt miftemin daw is-sitt annimali sissa? Iwa. Le, ma nistax ma nkunx naf. Ħammur issa stess insib li Rocco l-kukkudrill u nistaqsih xi ġralu. Se tagħmel din? Ma tistaqsi l-kukkudrill xi ġralu. Taħseb li ħassibu lil Rocco? Iwa. Issibu tajt. Iwa. U taħsbu li ħassibu pereżempju ferut, imweġġa. Le, wieqet għalija. Sa naraw daqsxejn, araw kemm ħerġin mistoqsijiet u esklamazzjonijiet minn ras din iż-żebra, Għax għadha ma tistax tiskopri x'ġaralu dan Rocco. Fejn qiegħda? Ħalli tkunu tistgħu nkomplu naraw x'qed jiġri fl-istorja għax issa nkajjinet taqbadni l-kurżità. Emmijat Rocco. Wieqet jgħid. Rieqet Rocco. Taħsbu li ġaralu xi ħaġa? Le. Taħsbu li mar lassa? Le. Innaseb ma jkollokku l-kukkudrill jagħmilha tal-lima biex ma tkunx kurjuża. Tajt miftijem magħhom Rocco l-kukkudrill ukoll. Araw, x'qed jagħmel da Rocco? Għandu saqqu fin. Għandu zaqqu kbira u rieqet raqda tajba, min jaf forsi għadu x'kemm kiel u issa ntefa' taħt is-siġra biex jistrieħ taħt is-siġra. Naseb infaqa. Infaqa jiekol jista' jkun. Susa marret fejn kien joqgħod Rocco? Sabitu hemm, rieqet taħt siġra. Zuza, ma xtaqitx tqajjem lil Rocco għax żgur kien jirrabja magħha. Issa ma fejħitx tissapporti aktar bil-kurżità. Se tagħmel mela? Għajmu. L-aħwa taħsbu li ħajjieħu kost Rocco jekk tqajmu. Le, nasib tunani kiena sebra meta għalet biba nġibak kif inti xidwalek. Qabel u ħabat rasu ma siġra u ħarġitlu kuntalla fuq rasu. Ejja ħanaraw u xek ħajġri. Marret ħdejn is-siġra u għajtet, Bonġi Rocco, kif inti? X'ġralek? Ejja ħanaraw, Odrien fidejk. Ħanaraw u vera, hekk ħajġri. X'ġaralu Rocco? Ħabat rasu, mazzok. L-aħwa tiegħi. U ħarġitlu kuntalla. Kif taħseb li ħajħossu da Rocco? Irrabjat. Ajma, naħseb daħlet f'xi biċċa nkwiet jien il-kursità tagħha daħlita fl-inkwiet.
għax min jaf Rokku x'se jagħmlilha issa. Rokku kien qiegħed f'nofs ħolma u bil-ħasda li ħa qabes qabża kbira u ħabat rasu mazzok tas-siġra. Bum! Naħseb issa it-tej tis very wonky. Anka dembu ta' wiġlu bil-qabża li qabes għax ukoll ħabatlu mazzok qisu. Hawnhekk qiegħed sar work big. Iva nfetaħ qisu. Kif ratek? Zuza bdiet tibża? Għaliex taħsbu li bdiet tibża Zuza? Għax qatt ma kienet għad li Rokku krokodil daqshekk irrabjat. Ajma, ġejja tagħha. Qatt ma kienet rat li Rokku daqshekk irrabjat. Xi trid? Għaliex qajjimtni? Biex nistaqsik naqra xi ġralek. Ajma, x'taħsbu li se jgħidilha da Rokku? Se jkun irrabjat? Għajdila, għajent nisebra u ħabit li Rasi, ħabbat li rasi? ma ċokta siġra u ġiet li kundalla. Ħanaraw daqsxejn melu xek ħajajdilha. Ġejt qajjimni biex tara xi ġrali. Mela ħanajdlek xi ġrali. Kont rieqed taħt siġra u ġiet zebra u qajmitni. Bil-ħasda li ħadd ħbat rasi mazzok u telat li gundalla. Issa qomt bin-nervi u meta jkolli n-nervi jaqbadni ħafna ġoħ. X'taf taħsbu li se jħossa żebra issa? Mbesta. Kieku tibżaw intom kieku kontu din iż-żebra bħalissa? Iwa. Jien nitwerwer kieku mill-kukkodrill, speċjalment jekk naraħ daqshekk irrabjat għalija. Kieku ma għalmux daqsek. Rejblu Rokku ħanejklek xi ġralek naqra. Ġifieri kieku inti kont qajmu bil-ħlewwa, ma kontx tagħmel bħal żebra inti. Ma żebra mhux hekk għamlet m'għamlitx. Għajtet. Għajtet tant kienet qiegħda. Kieku. Inti kieku ma tajjax imma din għajtet taw qajmitsu infatti qajmitsu. Araw daqsxejn kif tidher imbeżza, Max biża. Dan qed jaħseb biex jikolni. Aħjar naħrab niġri. Kieku intom hekk tagħmlu taħarbu tiġru minn Rokku l-kukkudrill. Iwa. Ejja ħanaraw x'ħa taħrab tiġri mela. Ejja ħanaraw. Ħarbet tajt, ħarbet. Iwa. Fejn sejra hemm tajt? Barra mis-savana. Il-laħħu sejra daqshekk il-bot mela, ħa toħroġ mis-savana. U x'inhu jagħmel hemm Rokku l-kukkudrill? Għalfejn qed jitħaq dan. Ma kienx irrabjat. Watallima. Tajt vera kien miftijem dan. Iwa, u mux vera, meta jkollhom nerfi jaqbtu l-ġuħ. Sa naraw mela ħankomplu naqraw. Kif Rokku ra li Zuza tiġri kemm tiflaħ lejn is-siġar, ma setax iżomm bid-daħq. Beda jitħaq. Tix nidħu aħna wkoll bħal Rokku l-kukkudrill ejja ħana rakom titku bil-qalb. Beda jitħaq Rokku beda jitħaq ħafna bil-qalb. Tridux nerġgħu nitku. Tajjeb. Zuza ma ħarsitx lura, komplet tiġri u tiġri kemm tiflaħ. Qatt ma ġrid daqshekk f'ħajjitha. Arawha infatti kif ħarbet, Taħsbu li sematu li Rokku jitħaq? Le. Naħseb għax kienet diġà ħarbet u laqqas ħarset lura, ħarbet tiġri b'kemm kellha saħħa. Allura probabbilment aqqas biss indunat illi Rokku kien qiegħed mifquh bid-daħ. Mela, ejja nkomplu naraw. Aw min għandna issa? L-bitta, s-sef, l-infant
aħna tlieta hawnhekk minn dawk illi aħna konna diġà rajna tiftakru kienu qegħdin jitkellmu bejniethom. U reġgħu qegħdin hawn issa raw daqsxejn. Imma issa iż-żebra qiegħda mistoħbija. Le, issa din ikellmuha Ilsa mhux vera. Tajġ qegħdin jgħidula dawn il-ħbib tagħha. Li tagħhom tal-liema biex għax meta tkun kurjuża mhix xi ħaġa sabiħa. Ekku, ma tkunx ħabiba tajba lanqas u tkun moħħa fihom minn wara darhom hux. Kif waslet ħdejn is-siġar, Zuża sabet lill-ħbib tagħha miġburin flimkien. Waqfet ħdejhom inkwetata u bla nifs. Zuża, ma hemmx għalfejn tiġri aktar? Rokku l-kukkudrill, mhux veru ġralu xi ħaġa u mhux veru jrid jieklok. Ridna natuk talima. Sewwa tinna Ġulja li inti mela miftemin kienu dawn narahom. Rridu jtuha talima. Taħsbu li s-serb sa jaqbel mal-ors. Iva. Ħanaqrawk mela x'ħed jgħid is-serb. Ekku, kienet kollha ċajta. Aħna kollha nħobbuk Zuża. Imma ridna nuruk x'jista' jiġrilek meta tkun wisq kurjuża. X'taħsbu ħadd iħodha talima issa di Zuża. Iva. Ejja ħanaraw hux vera ħadit tat-talima jekk hux ħadd tibqa' kurjuża. Sħabi għandhom raġun. Imma jekk ma nkunx kurjuża, kif se nqatta l-ħin tiegħi? X'taħsbu għaliex di Zuża hija daqshekk kurjuża mela? Li tieħu l-ħin tagħha. Għandha biex timlih il-ħin di Zuża. Moħħa fin-nies, moħħa fil-ħbib tagħha din, għax m'għandix biex timlih in-nies il-ħin u għalhekk hija kurjuża. Mela x'tissuġġerula intom biex tagħmel, Il-fjuri tas-savana. Issib xi ħaġa oħra x'tagħmel, importanti li jkollna x'nagħmlu, ħalli bekk il-ħin nokkupawh u mhux indejqu l-ħud il-ħadd ieħor. Taħsbu li di Zuża ħassib xi ħaġa oħra x'tagħmel? Hija tieħu ħsieb il-fjuri tas-savana. U hemm fjuri fis-savana ħanaraw hux vera. Iva naf, min għada nibda nieħu ħsieb il-fjuri tas-savana. Ekku, hekk iddeċidiet li tagħmel. X'taħsbu mela se tibqa' kurjuża di Zuża? Le. Nisperaw li le. Nisperaw li le, nisperaw li di Zuża ħadet it-talima. Oġobkom dan il-ktieb? Iva. Hemm xi biċċa li l-aktar li oġbitkom minnu. Meta ma kienx kurjuża. L-aħħar biċċa mela inti oġbitek li żjek u inti Adrian. Hemm xi biċċa li oġbitek. Meta beda jisħaq roħku l-kukkudrill. U inti Adrian, hemm xi biċċa mill-ktieb li oġbitek li żjed. Ukoll inti mela meta beda jisħaq roħku. Għax hemmhekk kienu se jiżvelaw x'kienu qegħdin jagħmlu hemm wara dara x'kien il-pjan tagħhom. Mela huma l-annimali meta kienu ta' parsi din jitkellmu bejniethom. X'taħsbu? Kienu jafu illi hemm Zuża tissemmalhom. Iva. Kienu ndunaw biha huma imma l-abuha għal ta' parsi ma rawiex u ma semawiex ġejja. Tajjeb. Mela aħna llum ħanilagħbu logħba tal-kurjużi wkoll. Di forsi nafuha aktar bl-isem bl-Ingliż charades. Mela, Ġulja u Adrian ħajkunu nebsin darba kull wieħed band fuq rashom u fuq din il-band se jkollhom annimal. Ovvjament, il-waħda minnhom li ħatkun libsa il-band bl-annimal partikolari mhijiex ħatkun taf liema annimal għandha fuq rasa. Il-persuna l-oħra trid timita lil dan l-annimal. Sama min jilbes il-band jaqta li huwa l-annimal. Mela aħna ħanħalluha bil-kurżità tajjeb. Sama din taqta maħniex ħanuruha li huwa l-annimal. Mela, Adrian, tibda inti ħallina llibes il-herband lilek.
Tajjeb, min hija ħdejja. Minix ħanorijilek tajjeb, dur bil-kontra. Inti ma tistax tara, inti ħatħares biss lej Julia Lynn, għax Julia Lynn ħatara x'ħerbend għandek u ħatkun tista' timita lil dan l-annimal. Mela, Julia Lynn, inti rajtu sewwa l-annimal li saret Adrian. Mela fidejk biex timita lil dan l-annimal u inti tittaqta. X'inhija? Il-jumfan, iċċekkja ftit, u x'vera inti x'il-jumfan, tiċċekkja ftit. Tajjeb, ma laqtaj tal-kurzita inti. Mela, wasal iċ-ċans ħanbidlu l-annimali issa, mela Julia Lynn ħdejja tini darek, ħalli ma tkunx tista' tara x'ħanamillek fuq rasek. U inti, Adrian, ħarsila sew, ara x'annimali mingħajr ma tgħidilha. Imita lil dan l-annimal issa ħanaraw. Serb. Ara daqsxejn għandek serb. Ekku, tajjeb, mela, Julia Lynn qatata l-kurzita mal-ewwel ukoll. Ħanamlu oħra, erġa' dur, ħalli ma tarax għandek. Fidejk. Gorilla. Bil-Malti ngħidula. Katina. Ara daqsxejn għandek xtadina. Emku, għatata wkoll il-kurzita. Ħanamlu oħra. Polar bear. Ors? Ors polari, tajjeb, aħna fil-ktib ma kenniex ors polari, imma kenna ors ieħor. Tajjeb Fern, nistedinkom tfal biex tagħmlu din il-logħba, tistgħu tagħmlu annimali oħrajn mhux daw biss, u bekk tkunu tistgħu tkomplu tilagħbu magħna. U bħalma minna aħna tistgħu tużaw din il-logħba għal ma kodba oħrajn. Tinsewx ma tistgħux titkellmu tużaw il-mossi biss. Nfakkarkom li dawn istejjer huma miġjuba lilkom il-Kunsill Lokali ta' Ħalsafi flimkien mal-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu. Nistedinkom li terġgħu tkunu magħna darb'oħra għal storja oħra u aħna se nħallukom bħalma nħallukom dejjem. Li, dat, nej, wieħed il-qali tal-ġen. Saħħa